ċirku Tont li sem dar il-kaptan miktuba mal-art u ammont sabiħ ta' muniti ta' €2 mdawrin magħha. Din kienet l-atmosfera li ddominat Pjazzi Sant'Anna f'Taslima, fejn numru ta' volontiera minn dar il-kaptan organizzaw maratona ta' ġbir ta' fondi b'risq il-persuni b'diżabilità li jagħmlu użu mis-servizzi li toffri din id-dar. Għalkemm il-Gvern jalloka numru ta' fondi għal djar b'diżabilità, Joseph Gerada, l-amministratur ta' din id-dar, sostna li dawn il-fondi qas biss ikopru il-pagi tal-ħaddiema. Għandna bżonn ħafna u ħafna finanzi minkejja illi qegħdin niġu mejjuna, ġifieri l-providenza qatt ma naqset, però il-bżonni dejjem jiżdiedu. U biex aħna nkomplu intejbu s-servizz u s-servizz ikun up to standard għallum, għandna bżonn ovvjament illi niġu mejjuna mill-poplu ġenerali. Bħalissa dar il-kaptan nettati għajnuna lil 230 familja ta' persuni b'diżabilità, b'etajiet differenti li jvarjaw minn trabi ta' twelid sa' persuni ta' 55 sena. 90% tal-ispejjeż tar-residenti jiġu sussidjati mill-istess dar, sabiex ma jintrefawx biżjed kbar minn fuq il-familji ta' persuni b'diżabilità. Matul il-maratona ta' ġbir ta' fondi kienet qed tingħata wkoll informazzjoni fuq din id-dar sabiex kulħadd ikun jaf dwar is-servizzi li toffri dar il-kaptan.